li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Quddisa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li ġajt taħtinna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti kull mu l-aħjar ġej kollu minnek. Nisser fi qlubna li mħabba li nismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li jutajja fina tħarisulna bit-ħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissantan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Meta jiena wasalt għandkom ħuti, ma ġejtx inħabbrilkom il-misteru ta' Alla bi kliem kbir jew għaref, ma pretendejtx li kont naf xi ħaġa fostkom ħlief lil Ġesu Kristu u l-dan imsallab. U jiena ġejt għandkom dajjef, imbażża u mriet. Il-kelma u l-predikazzjoni tiegħi ma kinux imlibsa bil-kliem qawwi tal-erf, imma bil-wiri tal-Ispiritu u l-qawwa, sabiex il-fidi tagħkom tinbena mhux fuq l-erf tal-bniedem, imma fuq il-qawwa ta' Alla. Il-kelma tal-mulej nirroddu ħajr lil Alla. Kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej flimkien, kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Kemm inħobba l-liġi tiegħek il-jum kollu ħsiebi fiha, il-kmandament tiegħek għal dejjem miegħi jagħmilni għaref mill-edewwa tiegħi flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Jien nifhem aktar milli mal-min tiegħi kollha għax ħsiebi fil-kmandamenti tiegħek. Aktar mixjuħ jien bil-għaqal għax inħares il-preċetti tiegħek flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. Min kull triq ħażina inwarrab riġlejja biex inħares il-kelma tiegħek. Mid-digriti tiegħek qatt ma nitbiet għax int kont li għallimthom li flimkien kemm inħobba l-liġi tiegħek mulej. L-Ispiritu tal-mulej fuqi bagħatni nwassal il-bxara tajba lill-fqajrin.
Il-mulej u ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Ta' fidejh il-ktieb ta' Eżejja l-profeta fetħu saf fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Batni nħabbar il-ħelsien li mjassrin inwassal li bxarat tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja. Irrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġala il-ktieb taħlura lill-qaddej u qadd bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msambra fuqu u beda jgħidilhom din il-kitba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimli ħlewwa li kien ħireġ minn fommu. U bdew jgħidu dan mhuwiex bin Ġuseppi. Iżdu qalilhom żgur li se tgħidu għaliha dan il-proverbju. Tabib, fejjaq lilek innifsek dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnahum għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom għand bagħat Elija imma waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer tardum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixtuh minn fuq għall-isfel. Iżdu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hija storja drammatika din li għadna kif smajna meta Ġesu mar Nażaret fejn kien trabba. U żgur li jolqotna kif hemm differenza kbira, kuntrast kbir bejn il-bidu ta' din il-ġrajja u kif spiċċat, speċjalment mir-reazzjoni tan-nies. Għaliex l-Evanġelju jgħid li meta in-nies semgħu il-Ġesu li jaqra dik is-silta mill-ktieb ta' Iżajja l-profeta, u mbagħad jgħid seħħet illum intom u tisimgħu. In-nies laqgħu, anzi il-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimli ħlewwa li kien ħireġ minn fommu. Dika meta semgħu fil-bidu. Ma mbagħad meta kompla jitkellem, l-Evanġelju jgħid li meta semgħu kulħadd intela bil-korla. U nafu x'għamlu. Mhux irrabjaw biss, qamu u ħarġuh il-barra biħsieb li jitfgħuh mix-xifer tardum tal-għolja l-isfel. X'ġara? Kif tispjega li fi ftit ħin dawn l-ewwel il-koll laqgħu kliemu u staġbu bil-kliem mimli ħlewwa imbagħad kulħadd intela bil-korla. X'ġara? Qal xi ħaġa Ġesu li kellha għalfejn toħloq din ir-reazzjoni, ġifieri qal fejn jiena insulthom, qalilhom xi ħaġa kontra xi ħadd minnhom. Bi kliemu wera li ma japprezzhomx, xejn minn dan.
Imma li ġara kien dan illi meta Ġesu kompla jispjega, indunaw li qed jgħid xi ħaġa li għalihom kienet kbira wisq. Li Alla u Alla għal kulħadd u li jrid jilqa' lil kulħadd, mhux biss lil poplu Ludi, u dik għalihom kienet xi ħaġa li kbira wisq. Ara meta fil-bidu qalu dan wieħed minna speċi hija talina. Ma meta qed jgħidilhom u għalhekk semma Ġesu dik l-armla minn Sarefta ta' Sidon fi żmien il-profeta Elija u lil Naaman tas-Sirja fi żmien il-profeta Eliżew, dawn it-tnejn ma kinux parti mill-poplu Ludi, qed jikkwotalhom ġrajiet li huma kienu jafu li juri li Alla mhuwiex ristrett tal-poplu wieħed, imma u Alla l kulħadd. U dik għajmet fihom din ir-reazzjoni violenti biex tara kif huma kienu fehmu biżbiċċa u mhux l-iktar importanti dwar min hu Alla għalihom. Għalihom Alla kien ħaġa qisu tal-pajjiż, tar-razza tagħhom. Mentri qed jiġi Ġesu huwa Alla u Alla għal kulħadd. Mhuwiex ta' xi razza ta' nies, mhuwiex marbut ma' xi poplu partikolari, imma hu għal kulħadd. U anzi Ġesu biex juri illi Alla u Alla li jħobb il-kulħadd u li jrid jgħin speċjalment kif qal meta ħadak dik is-silta mill-profeta Iżajija lil dawk li kienu imjassrin biex iġibhom il-ħelsien, lil fqajrin biex jħabbar l-aħbar it-tajba, iddaw lill-omja u l-ħelsien lil maħqurin. Din kienet li ħolqot reazzjoni kbira. U hemm tinduna illi kien ħafna importanti li Ġesu jagħmilha mill-bidu ċara li hu mhuwiex magħluq sempliċiment f'lokalità, imma jirrappreżenta huwa Alla preżenti li ġi fostna li hu iħobb il-kulħadd u li jilqa' lil kulħadd. Sa din għandha messaġġ ħafna importanti għalina. Il għaliex fil-stqarrija tal-fidi tagħna aħna huwa importanti li nemmnu tassew f'Alla li huwa l kulħadd. U anki fil-mod kif nesprimu il-fidi tagħna. Din tgħid ħafna wkoll lill-komunitajiet tagħna. Meta aħna kultant jiġrilna illi naqbdu qaddis jew Madonna taħt xi titlu u nagħmluha tagħna u tagħna biss. U kultant għalhekk ikun hemm anke fil-komunitajiet tagħna min qiegħed kontra xulxin pereżempju qaddisa u l-Madonna, jew Qaddi jew San Ġusepp u l-Madonna, jew l-Madonna u l-Madonna. Affarijiet illi ma jagħmlu sens. Ma jagħmlu sens. Illa għaliex il-Madonna, San Ġusepp, Qaddisin, dawn kollha flimkien, dawn jiċċelebraw flimkien, dawn qegħdin igawdu lil Alla flimkien. U meta jaraw nies min ma naħa minn moħra kontra xulxin, ta' jgħidu x'affariethom. X'affariethom. Min jagħmel hekk? Ikun qed jinsulta lil qaddis mhux jagħtih ġieħ, jew il-Madonna, mhux tagħtiha ġieħ, tkun qed tinsultaha. U tkun ma fimx dan li prova jwassal Ġesu li Alla huwa għal kulħadd. U kull minnu qaddis huwa għal kulħadd. Mhux għal xi grupp partikolari jew għaqda partikolari. Dan huwa messaġġ importanti ħafna għalina u
Marbut ma dan hemm messaġġ ieħor li nixtieq illi anki nirriflettu fuqu. Meta Ġesu għadda minn din l-esperjenza kera u kienu għamlu attentat taqtil biex jitfawh minn fuq għal-isfel. X'għamel wara Ġesu? Mar jistaħba? Mar fil-kwiet? Ġesu kompla l-missjoni tiegħu u dan li bedaw kompleh sal-aħħar. Għax l-iktar importanti kienet il-fedeltà lejn il-missjoni tiegħu. Mhux jaħsbu n-nies dak il-ħin, għana kultant norbtu qalbna, ma x'jaħsbu n-nies f'mument partikolari jew ir-reazzjoni tagħhom. Ġesu għalih l-iktar importanti kienet il-fedeltà lejn Alla u għalhekk li jkompli wassal dan il-messaġġ Alla u Alla għal kulħadd. Ejjew nitolbu l-mulej biex nilqgħu dan f'qalbna u bil-mod kif aħna wkoll ngħixu l-fidi tagħna, nesprimu l-fidi tagħna nwasslu din l-imħabba ta' Alla lejn kulħadd. Resqu tal-bit tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina grazzja mulej li aħna nissaħħu fil-fidi tagħna fik, inti li tħobbna il-koll u li tiġborna l-koll bħala l-poplu tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-vittmi tal-arar fin-Nepal, frontiera bejn Nepal u Tibet, lilhom il-familji tagħhom, tolbu wkoll għal dawk li qed jagħtuhom l-għajnuna li jeħtieġu u nitolbu anki għall-vittmi tat-terremot fil-Kolombja u anki diżastri oħra li hawn mulej ftakar fihom u għammel li jirċievu dawk li jistgħu jirċievu l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll biex aħna fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-festi tagħna reliġjużi dejjem infittxu dak li għaqadna flimkien bħala l-poplu ta' Alla nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej u ma'kom. miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missir Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzo, Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha li għexu fih biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala awliet tal-istess missier tagħna, missierna Li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ isna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha
int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqawwejna Mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex bil-ikra ta' mħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq, u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom
għal-familji tagħhom u għall-komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Dan il-rużarju nitolbu għal-vittmi tal-arar fil-Nepal, għal-vittmi tat-terremot fil-Kolombja u dizastri oħra, u għal dawk li huma fil-bżonn tal-għajnuna u dawk li qed jippruvaw jagħmlu ħilithom biex jagħtu l-għajnuna dawn iċ-ċirkostanzi jekk diffiċli. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-tana ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalli kismat tal-tana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobiet naħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satratek li kuni tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek,
Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġeneru kolla għin id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak,
imberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna, ħarisna minna tal-infern, u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna l-inti fis-smawiet jitqaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna l-inti fis-smawiet jitqaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijak, imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbir kinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbir kinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbir kinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbir kinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbir kinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Li lek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li lek nitnidu aħna li nibku norfu f'dan l-witta dmuħ. Ija mela avukata tana, dawar lejna dak lajnin tijek tal-ħnina, urina, wara dan t-turufnament, li l-ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pija ħalwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbir kinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal-btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dat ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab
ħajata ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għattilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li nkawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni ta' nimqazza glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikiel Arkanġu tħollalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fos-siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba San Giuseppe li malik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Li lek Alla fdalek il-ibnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għadde Giuseppe kum missiera li wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlugdu li jistaħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.